Għaddew 3 ġimgħat minn mindu kienet ippubblikata parti mill-inkjesta interna illi saret mill-Korp dwar il-każ ta' Josef Galja u s'issa qatt ma kien hemm ebda reazzjoni mill-Ministru responsabbli Bajrin Kamilleri. Inkjesta li konkludiet li f'pajjiżna teżisti konfużjoni totali f'dak li għandu x'jaqsam mas-sigurtà u li s-sistema qed tfalli f'dan ir-rigward. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret quddiem id-depo mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Intern u s-Sigurtà Joe Giglio huwa spjega għaliex is-sigurtà f'pajjiżna tinsab medda. Għaddew 3 ġimgħat minn meta ġiet ippubblikata parti żgħira mill-konklużjonijiet tal-inkjesta Josef Galja u ikkonferma dak li l-Partit Nazzjonalista kien qiegħed jgħid li effettivament is-sistema ta' min dieħel u ħiereġ minn pajjiżna assolutament ma taħdimx u għandha nuqqasijiet kbar. Din ukoll tammonta għal fatt li aħna ma nafux minn dieħel u minn ħiereġ ġewwa pajjiżna u allura s-sigurtà ġewwa pajjiżna tinsab medda. Sa issa il-Ministru Bajrin Kamilleri għadu ma kkummenta xejn, għadu ma qal xejn dwar dan u għadu ma għamel ebda forma ta' reazzjoni. Joe Giglio saħaq li hemm bżonn li s-sigurtà tissaħħaħ billi l-membri tal-korp ma jibqgħux demotivati għax dan qed iwassal biex numru ta' pulizija qed jispiċċaw jitilqu. Apparti dan f'pajjiżna għandna madwar 40 qasel qed jinżammu magħluqin. Dan qed iwassal biex residenti ta' bosta lokalitajiet mhux qed iħossuhom siguri. U waċċenna wkoll fuq il-bżonn li jiġu msaħħa il-korpi dixxiplinati filwaqt li jsir iktar investiment fil-qrati Maltin. Joe Giglio appella sabiex l-armata tibda tkun inkluża f'aktar ħidma fosthom billi tgħin u tassisti fl-infurzar ta' pajjiżna. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jassigura li kulħadd iħossu sigur għax in-nuqqas ta' sigurtà wkoll qed taffettwa l-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. Partit Nazzjonalista kommess li jaqpa' nirasa l-qoddim il-proposti tiegħu sabiex ta' bilħaq ikonna sigurtà ġewwa pajjiżna għax din ukoll wara kollox timpinġi fuq il-kwalità tal-ħajja tagħna. U għalhekk nhar il-Ħadd se nkunu qegħdin nipprotestaw għaliex aħna Nhar il-Ħadd li ġej il-Partit Nazzjonalista qed iħeġġeġ lil kulħadd sabiex jingħaqad fi protesta nazzjonali li se ssir fil-Belt Valletta fit-3 ta' war nofsinhar, protesta kontra s-serqa tal-kwalità ta' ħajjitna.